Brillanti Singer. Kull nhar ta' erba' mit-12 ta' frar fid-9 eskwarta filgħaxija dejjem fuq One. Numru ta' avukati li parteċipaw f'diskussjoni fil-programm Popolin fuq l-Istazzjon Nazzjonali dwar aġġornament fil-proċess tal-inkjesti maġisterjali rimarkaw is-sitwazzjoni abbużiva li teżisti bħalissa u bekk qablu dwar il-bżonn ta' riforma imħabbra mill-Gvern. L-avukat Anna Mallija bi-snin twal ta' esperjenza spjegat is-sitwazzjoni attwali biex persuna privata titlob li tinfetaħ inkjesta maġisterjali. Kif in is-sitwazzjoni llum jiena fuq lajja nista' mmur għand il-maġistrat. Kif in is-sitwazzjoni llum jekk il-lajja hija fuqi jiena m'għandix dritt orajt li l-maġistrat tismani bil-fors imma jekk trid. Kif in is-sitwazzjoni llum jekk il-lajja kontrija mbagħad tinfirex kontra Franco u kontra Michael ukoll. Fl-istess inkjesta, il-maġistrat mhux marbut jinforma l-Michael u l-Franco li hemm inkjesta fuq u jibqa' dej. Spjegat ukoll li kif qiegħda l-liġi bħalissa vittmi ta' inkjesti maġisterjali jew l-qraba tagħhom jgħaddu minn skareġġ biex ikollhom kopja tal-inkjesta u kif ukoll biex ikunu informati dwar l-andament tagħha. Jiena li jiena l-vittma irrid immur nitkarrab il-permess mingħand l-Avukat Ġenerali. Itini biss il-konklużjoni u dak iż-żmien kienu jħallsu msieken 25 lira Maltin kull page. Kull page kienet, orrajt di qed tgħidlek le, għandek dritt tal-inkjesta kollha ta' u b'xejn toħodha ta' u l-Avukat Ġenerali jrid itijilek u kull 6 xhur l-Avukat Ġenerali jrid jinformak x'inhu għaddej fl-inkjesta ta'. Filwaqt li Dr. Mallija sostniet li r-riforma mħabbra mill-Gvern ftit tal-jemilu tindirizza dan kollu, l-Avukat Michael Xrieħa indirizza l-kwistjoni tal-preservazzjoni tal-provi. Dan anke wara dubji li tqajmu b'mod partikolari mill-Partit Nazzjonalista u l-esponenti tiegħu fejn qalu li fis-6 xhur tal-investigazzjoni mill-Pulizija il-provi jistgħu jiġu mbabsa. L-Avukat Xrieħa xejjen dan id-dubju. Kif tista' telimina pereżempju jekk inti għandek is-service provider għandu records. Għandu records. Tista' tgħidli. Jekk inti pereżempju huwa uffiċjal governattiv, għandek il-mita, għandha records. Da ma tellimna hawn. Dak l-argument ma jreġġix kwenta. Dan filwaqt li l-Avukat Franco Dabono rimarka kif bis-sistema attwali dak ir-riskju li tqajjem jeżisti fil-verità illum. Ma ninsewx, il-liġi kif illum diġà jekk xi ħadd ma jitlob inkjesta fuqek, inti se tiġi informat qabel tinfetaħ, għadha ma nfetħitx. Mhux hekk. Mela allura l-istess argument li inti tista' tbabas ix-xhieda, tbabas l-emmut xorta, għax int tkun taf kif in il-liġi llum. Mela dak l-argument li qed tagħmel int, jiddispeċini ngħidlek, ma jreġġix.